Kienet żjara li matula l-mexxej Laburista Joseph Muscat iltaqa' u tkellem mad-diriġenti u l-ħaddiema impjegati tal-Fondazzjoni għall-Iżvilupp tar-Riżorsi Umani. Joseph Muscat saritlu wkoll preżentazzjoni tax-xogħol li tagħmel il-Fondazzjoni. Flaqa mad-diriġenti tal-Fondazzjoni, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Fondazzjoni għall-Iżvilupp tar-Riżorsi Umani hija struttura unika fil-pajjiż u li qed tagħmel xogħol siewi u tajjeb ħafna. Joseph Muscat qal li hemm bżonn li s-sena u l-ħila ta' din il-fondazzjoni u l-professjonisti li jaħdmu fih dana jintużaw ħafna aktar biex pajjiżna jikseb aktar riżultati konkreti. Qal li professjonisti f'settur tant importanti għal pajjiżna bħalma hi l-ispeċjalizzazzjoni fir-riżorsi umani m'għandhomx jitħallew mhux regolati. Għalhekk huwa qal li hemm bżonn li jibdew diskussjonijiet biex il-professjonisti fil-qasam ta' riżorsi umani jiġu rikonoxxuti b'warrant li tiġbor fiha mhux biss id-dmirijiet iżda wkoll id-drittijiet tagħhom. Il-Viċi President tal-Fondazzjoni għall-Iżvilupp ta' Riżorsi Umani Noel Sherry laqa b'sodisfazzjoni l-proposta tal-mexxej Laburista Joseph Muscat u qal li bħala professjonisti fil-qasam ilhom jistennewha. Ovvjament huwa ta' pjaċir għalina hija l-ambizzjoni tagħna li l-professjoni tagħna tiġi warranted. Bħala board qegħdin niddiskutu dan is-suġġett huwa proċess li jieħu żmien tiegħu għaliex irridu nkunu ċerti li dak li qegħdin nagħmlu aħna nibnu fuq xi ħaġa li hija soda, ma kien ta' pjaċir għalina l-kap tal-oppożizzjoni qiegħed jixxerja l-viżjoni li aħna għandna bħala board tal-FHRD. Jakkumpanjaw lill-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt din iż-żjara kien hemm il-kelliema Laburista l-familja Justin Caruana u l-kelliem ewlieni Laburista l-Politika Soċjali Carmelo Abela.